Numru kbir ta' kodba antiki tneħew mill-librerija reġjonali ta' Ħall-Qormi biex minflokhom tpoġġew oħrajn ġodda b'valur ta' 6,000 euro. Il-librerija reġjonali tifforma parti mill-iskola primarja ta' San Bastjan u tlieta filgħodu żaritha s-Sinjura Michelle Muscat. Hemm setet tosserva x-xogħol li sar bħala parti mill-immodernizzar f'din il-librerija b'mod partikolari fit-teknoloġija u f'servizz tal-internet aktar b'saħħtu. Steve Borch, il-project leader, fisser kif ix-xhur li għaddew beda jitwettaq programm intensiv ta' ħidma li biddel din il-librerija u oħrajn madwar il-pajjiż. Fisser kif l-ewwel fażi tax-xogħol kienet tinvolvi l-evalwazzjoni u t-tieni fażi involvit it-tneħħija mill-kollezzjoni tal-kodba b'tarif skadut, imqattajn u b'karta msajra biż-żmien. Parti mill-materjal skadut kien b'aktar minn 20 sena. U dan f'ċerti taqsimiet, pereżempju, kodba mutfittiti bl-Ingliż 75% kienu skaduti. Dan jirrifletti n-nuqqas ta' konkurrenza. Inxtaraw wkoll apparat elettroniku bilan li jgħin aktar l-tfal fil-qari tal-istejjer. Minn barra li qrat storja li tfal preżenti, Michelle Muscat fissret aħjar lan tal-Fondazzjoni Marigold u preżentat donazzjoni biex jinxtraw kodba adattati għal tfal bid-diżleksja. Meta tkellmet ma' tfal, ħeġġithom ukoll biex dejjem ifittxu li jmorru fil-libreriji u jaqraw.